Il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku li saru ħaġa waħda ma jafux min qed imexxi l-koalizzjoni li jagħmlu bejniethom. Tant li mistoqsija sempliċi dwar dan ma kienitx imwieġba f'konferenza tal-aħbarijiet fejn kienu ppreżentati l-kandidati li se jikkontestaw taħt il-lista tal-Partit Nazzjonalista. Wara li mal-Independent qalet li il-Kap daqskemm mhux Simon Busuttil, Marlin Farrugia nnotat li din il-mistoqsija qed jagħmluha ħafna. Qed jingħad diskors ta' min imexxi u min ma jmexxix. Fil-waqt li l-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil prova jaħrab mill-mistoqsija. Min hu l-kap ta' din il-koalizzjoni? Ma nafx, inti jew Marlin Farrugia? Li jużguru li l-kap tagħha mhuwiex Keith Schembri. Busuttil u Farrugia ndirizzaw konferenza tal-aħbarijiet ftit wara li tħabbar li Godfrey Farrugia se jikkontesta mal-Partit Nazzjonalista. F'waqtiet, Marlin Farrugia bdiet tipprova twieġeb għal mistoqsijiet li bdew isiru lil Simon Busuttil. Fil-waqt li iktar tard meta kienet titkellem dwar id-dibattiti, Busuttil għad attent li ma jgħidx li hu biss huwa l-Kap. Ma jibżax jagħmel dibattitu mal-kapijiet. F'ħarsa lejn il-kandidati nazzjonalista, wieħed jara minn nies omofobiċi għal nies favur l-abort. B'dawn il-kandidati warajh Simon Busuttil kien skomdu jwieġeb dwar il-prinċipji ta' dawn il-kandidati u kif flimkien se joffru stabilità. L-mistoqsija dwar tal-kandidati ma weġibtilix. ċatiħor? Ġi mistoqsi wkoll dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, programm li Simon Busuttil irid jibdel iżda ma jafx kif. Hija illi nirrevedi il-kundizzjonijiet tagħha. Aktar minn hekk Simon Busuttil ma kienx jaf kemm se tikber l-ekonomija jekk ikun hemm gvern nazzjonalista. Tkellimt ukoll dwar il-programm elettorali. Bil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, tista' tgħidli kemm se tkun qed tikber l-ekonomija kull sena? Jekk il-Partit Nazzjonalista kien kapaċi imexxi l-qudiem b'suċċess l-ekonomija ta' pajjiżna